Illum se naqralkom l-ktieb ta' Daniel Cini li jismu Il-Patt tal-Prinċep. Prinċep li kien jgħix ħajja imsaħra mhux ħażin, kultant nqa' fi sħab ukoll ma kienx daqshekk jaf x'inhu jiġri fir-renju tiegħu, imma ejja ħanaraw flimkien sewa sew din l-istorja. Żmien lilu kien jgħix prinċep ġewwa palazz majestus fuq quċċata ta' belt grandjuża. Lejn il-punent ta' din il-belt kien hemm baħar iżraq u leqqieni daqs iż-żaffir. Lejn il-vant, il-barra miswar tal-belt, kien hemm maqbuta sħiħa ta' bliet u villaġġi sa fejn twassal il-għajn. Il-prinċep kien raġel żbejjaħ iżda kien vanituż u jaħseb li d-dinja iddur madwaru. U kien spiċċa fuq it-tron taħt ċirkostanzi kemm xejn strambi minħabba li ommu missieru ebu lejl wieħed meta kien għadu daqsxejn ta' tarbija ta' ftit ġimgħat. Bosta kienu jemnu li kienu ħatfuhom il-furbani, filwaqt li oħrajn kellhom teoriji iktar misterjużi u strambi. Il-każ baqa' qatt ma ġie solvut u kien l-ikbar teba fl-istorja ta' din l-art. Ħadd ma kien qatt jazzarda jsemmi lir-re u lir-reġina bil-biża' li huma wkoll jispiċċaw bħalhom. Meta tfarfar, il-prinċep sema' xnijat fuq x'kien ġralhom u meta staqsa lill-qrabatu qalulu li r-re u r-reġina kienu telqu biex ifittxu kura għal marda li ħakmithom ftit wara li twielet, iżda sfortunatament qatt ma ġew lura. Il-prinċep dejjem afda fil-konsli tiegħu f'dak kollu li kellu x'jaqsam ma' tmexxija tal-imperu. Fil-frattemp, u kien qatta ġranet sħaħ jixxaħxaħ fil-palazz, jipprova l-isbaħ wejjeġ, jiekol l-ittieb ikel jew idoq xi strument mużikali tal-iprem kwalità. Xejn ma kien jonqsu u kien jaħseb li n-nies li lin mill-palazz kienu jgħixu fl-istess lussu bħalu. Iżda r-realtà kienet mod ieħor. Meta ma kienx ikun qed itella xi ballu fis-swali u l-ġonna pittoreski tal-palazz, il-prinċep kienet lina tiegħu iżur it-teatru biex jisma' xi kunċert jew jara xi opra imtella mill-Orkestra Rjali. Din l-orkestra kienet verament waħda speċjali għax kull membru kien jintgħażel minn belt u raħal differenti tar-renju. Għalkemm il-prinċep kien meqjus bħala il-mexxej tar-renju minħabba li kien l-uniku eredi tar-re u r-reġina, il-liġi kienet tisħaq li hu seta' jiġi nkurunat re kif jagħlaq 30 sena. Din il-ġurnata kienet biss ftit jiem il-bogħod meta rċieva stedina għal tnedija ta' opra ġdida lejlet eluq sninu jisimha Il-Prinċep Perfett. Tistgħu taħsbu kemm ħa gost u ħassu iktar gburi bih innifsu hekk kif sar jaf. Il-lejla tant mistennija waslet u l-port kien imdawwal blaneċ jaqsmu l-fliegu lejn il-belt. It-toroq kienu kollha mżejna bi fjuri u pavaljuni għaċ-ċelebrazzjoni tant mistennija. It-teatru kien mimli daqs bajda bl-iktar nies importanti u nobli tar-renju. Kulħadd kien ħerqan biex jara din l-opra. Ħaġa oħra li qanqlet il-kurżità kienet li ħadd ma kien jaf min kien il-kompożitur. L-orkestra intunat, l-udjenza siktet u s-siparju infetaħ. Tgħid kemm feraħ il-prinċep meta l-ewwel xena kienet replika eżatta tas-sala tal-palazz. Fuq il-palk feċċ it-tenur li kellu l-parti prinċipali libes il-biż debini iżomm mera fit waħda u għanqut ineleb fl-oħra. Mar-ritmu tal-valz li bdiet iddoq l-orkestra, it-tenur beda jisfen u jkanta pappa, pappa, jien il-prinċep perfett u bħali żgur ma' u imkien, fittxu żgur ma ssibux matul il-medda ta' snin. Aħna tfal ta' din l-art ħelwa u bl-eżempju ta' missirijietna aħna dejjem imxejna sewwa. Iżda llum wasal il-jum li l-koll ngħidu issa daqshekk għal din il-ħajja miżera li qed ngħixu kuljum u millum il-qudiem sa ma nieħdu dak li huwa mistħoq f'dan it-teatru u għal dan il-prinċep ħadd minna mhu se jkanta jew idoq. U hekk il-mużika waqfet. Is-siparju ingħalaq. U l-prinċep ħass il-kulħadd iħares lejh.
xi ħaġa stramba kienet tiġri f'dan ir-renju. Imissa ħan nistiden lilkom biex tkomplu taqraw l-istorja, ħalli taraw tnaqa' kif tiżvolġi u finalment kif tispiċċa. Jien sa frattant ħankompli naqra.